F'Ottubru tal-2009 l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar ta' offerta temporanja lill-kumpanija taż-żejjed tas-Sindku bl-isem ta' Velġew. Dakinhar l-offerta kellha tkun waħda temporanja. Iżda minn Ottubru 2009 sal-lum dan il-kuntratt baqa' qatt ma ġie ppubblikat minkejja twissijiet li saru lis-Sindku f'April 2010 permezz tas-Segretarju Eżekuttiv. Dan ix-xogħol suppost temporanju spiċċa rrenda li tziju tas-Sindku dħul nett ta' kważi 400,000 euro. Is-sitta din l-istess kumpanija Velġew bħalissa jiffaċċja akkużi l-qorti ta' tixħim li jmorru lura għal Awwissu 2009. Joe Vella tziju ta' Grazzella Galea bħalissa jiġi akkużat fil-qorti illi xaħħam lill-eks Sindku ta' Taslima Niki Dimek billi xeħetlu mal-24,000 euro fil-boots. Meta kienet jixed fil-qorti kontrih, l-ispettur tal-Pulizija Angelo Gafa spjega kif Vella ħallas 10% tal-kuntratt f'commissions sabiex bekk jirbaħ il-kuntratt tat-tindif Taslima. Gafa fil-qorti kkonferma illi Vella ammetta miegħu illi dawn il-flus ħallasom għaliex beda jibża illi jitlef il-kuntratt. Mill-investigazzjonijiet li kienet għamlet il-Pulizija f'dan il-każ jirriżulta li l-kumpanija Velġew kienet qed tiddepożita flus fil-kont tal-Bank ta' Dimek. Il-Pulizija konkludiet li minn dawn id-depożiti suspettużi kien hemm 8 ċekkijiet li jvarjaw minn 1,000 euro sa kważi 7,000 euro. Il-Pulizija sabet li dawn iċ-ċekkijiet kienu firmati jew minn Joe Vella inkella mill-mara tiegħu illi tidher f'dan ir-ritratt flimkien mas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Grazzella Galea u omma f'ġemellaġġ li kienu organizzaw mill-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar ġewwa l-Italja. Dan ir-ritratt jikkonferma r-rabta li hemm bejn Joseph Vella u Grazzella Galea illi baqgħet tinsisti li tziju tagħha kellu jibqa' jiġbor l-iskart minkejja l-proċeduri kriminali kontra tiegħu fil-qorti ta' pajjiżna.